A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Fil-waqt li narfu ħtijietna ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Illum ukoll inkomplu naqraw fl-ewwel lezzjoni mill-Atti tal-Apostli kif il-Knisja bil-persekuzzjoni komplet tikber. Veru dak li jgħid li d-demm tal-martri isaqqi l-Knisja. Il-bieraħ rajna id-demm tal-ewwel martri San Stefnu, illum inkomplu naraw il-Knisja li bdiet tidħol f'din il-qawwa tal-persekuzzjoni. Imma ma taqtax qalba l-Knisja tal-ewwel żminijiet kif aħna wkoll iridu nkomplu ngħixu il-ħajja tal-Knisja illum minkejja kull diffikultà. U Ġesu jgħidilna jiena hu l-ħobb ħaj li niżel mis-sema li jagħtina l-kuraġġ għax jekk kienu huwa għalina ma jaqbadna qatt il-ġuħ. Għalhekk l-aħwa b'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna u niċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej tas-supervja tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek ma nħossuwiex kelma li ttina il-ħajja biżżejjed. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba aħna tajna qalbna quddiem l-għawġ u d-diffikultajiet tal-ħajja. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-familja tiegħek u lil dawk li jogħġbok tagħtihom il-grazzja tal-fidi għatihom ukoll sem għal dejjem fil-qawmien tibnek il-waħdini, Ġesu Kristu Sidna, li huwa Alla, u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien għamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalemm. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Samarija. Xi rġiel twajba difnu lil Stefnu u bkew ħafna. Sa dan it-tant Sawl kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dara l-oħra, jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħom il-ħabs.
Imma dawk li xterdu bdew ixandru l-kelma kull fejn marru. Filippu niżel fil-belt tas Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsopob kienu jitfejqu u kien hemm fer kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għassam ngħidu flimkien, għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu is-seb ta' ismu, xandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Flimkien? Għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Flimkien? Għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih u jsaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem. Flimkien? Għajtu bil-feħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Min jemmen fl-iben ikollu l-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaġġ. Imma jien ġa għedtilkom li għalkemm rajtuni m'emmintux. Dak kollha li jagħtini missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra għax jiena inżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħatni. Issa r-rieda ta' min bagħatni hija din li jien ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Dini ta' bil-ħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-missieri kont nisimgħu jgħid: il-ġuħ itejbu l-ħobs. Missieri għax fi żmien il-gwerra, kien jaf xi ġifieri ġuħ, u kien jaf xi ġifieri li inti ma ssibx x'tiekol, u allura jkollok il-ġuħ. U aħna l-ġuħ tagħna għandu jkun Ġesu. U allura meta niltaqgħu ma' Ġesu aħna nħossu t-tjubija tiegħu. U allura ma nixbgħux minnu, nkunu rriduh, nkunu rridu ngħixu bih, fih u miegħu. U dan li qed jgħidilna llum Ġesu fil-Vanġelu, li hu lest li jkun għalina l-ikel u x-xorb tagħna, ħajjitna quddiem Alla. U se jtina li nkunu ħajjitna, se jkun hu l-ħajja tagħna
mhux biex jieħu xi ħaġa minn għandna lura xejn minn dan. Imma biex aħna ma nintilfux u jkollna l-ħajja quddiem Alla l-Missier, il-ħajja ta' dejjem. Ġesu qed joffrilna lilu nnifsu li jmantnina li jenna nikbru fih biex nakkwistaw u ngħixu il-ħajja ta' dejjem. Meta taħseb fuqha din il-ħaġa tgħid imma kif jista' jkun? Ġifieri kemm kbira l-imħabba t'Alla, kemm kbira li Ġesu jagħti lilu nnifsu biex ikun il-manteniment tagħna. U għalhekk aħna ngħidu dan hu il-misteru tal-fidi. Minn hawn ftit ieħor meta Ġesu jiġi fuq l-artal fil-ħobs u l-inbit. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għax hija ħaġa kbira li tifhem li Ġesu jkun ħobs, li Ġesu jsir id-demm tagħna, li Ġesu jkun parti minna biex jibqa' jagħtina l-qawwa, l-ħajja u l-għajnuna quddiem Alla l-Missier. Imma aħna inwieġbu għal dik il-kelma dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Ġifieri qed ngħidulu grazzi, grazzi li int mitt għalina. Imma mxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, mhux biex ngħidulek grazzi, imma nifirħu li imbagħad inti qomt biex tibqa' tkun il-ħajja tagħna. U nixxenqu u nistennew il-ħajja ta' dejjem frabta sħiħa miegħek. Dawn ukoll kienu x-xewqat tal-ewwel Knisja, tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, kif rajna fl-ewwel lezzjoni mill-Atti tal-Apostli. Jista' jkun li biż-żmien bħalma jiġri dejjem dawn il-motivazzjonijiet ta' ħajja fil-Knisja jitbaxxew, ma jibqgħux ċari biżżejjed. Imma aħna dejjem irridu niffukaw fuq Kristu il-ħobs tal-ħajja, fuq Ġesu ħaj fostna li jibqa' jmantnina li ma jixba' qatt jagħti ħajtu għalina. Ma nħallux l-aljenazzjonijiet tal-ħajja ifixkluna, ibeduna, iwarbuna minn Alla l-imbierek. Kultant tisma' min jgħidlek dan hu l-gwaj tas-soċjetà tagħna li qed twarrab l-Alla. Jalla ma jkun qatt dan il-gwaj. U jalla d-dinja kollha tibqa' tixxennaq għal Ġesu li huwa l-ħobs ħaj veru li niżel mis-sema, li jagħti il-ħajja ta' dejjem. Ejjew issa flimkien impoġġu t-talb u x-xewqa tagħna quddiem Alla l-imbierek. U nitolbuk għall-Knisja, mod speċjali dil-ġimgħa mulej fejn qed nitolbu għal vokazzjonijiet, ħalli l-Knisja ikollha vokazzjonijiet skont il-qalb tiegħek u nħallu f'widnejna jidwi dak il-kliem li jettilna inti stess. Il-ħsat huwa kbir, imma l-ħaddiema huma ftit, jitolbu l-sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema aktar fil-ħsat tiegħu. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk għad-dinja kollha, mod speċjali anke il-mumenti li għaddejja minnhom f'pajjiżi fejn qegħdin jitqanqlu is-setat tal-gwerra, l-inġustizzji u bnedmin innoċenti jisofru u jibatu u jmutu biex ikollna l-paċi vera u dejjema fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal kull min lilna jgħidilna biex niftakru fih jew fiha fit-talb tagħna. Għax inti l-ħobs veru, inti l-manteniment, kun il-għajnuna u l-ħobs, il-manteniment ta' dawn in-nies li qegħdin kollha jfittxuk b'ansjetà u b'ferħ fl-istess ħin li inti tkun dak li tmexxihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk għall-eżiż tagħna mejtin li nemmnu li fil-ħajja huma wkoll kielu u xebgħu bik biex jgħixu fik il-ħobs tal-ħajja biex issa jkawduk
għal dejjem fl-eternità nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Ħalli ngħixu aktar bik fik u miegħek. Int il-ħobż tal-ħajja, int li tagħtina l-ħajja ta' dejjem u li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. آمين. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساجريفيتشيو التفهير والجلوريا تا اسمه احتجيت تانا وتال-Knisja مقدسة كلها تيو. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' dejjem taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. آمين. Il-mulej magħkom. ميك وكل. Nerfgħu qlubna l fuq نرفعهم لين المولاي. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. اكسوا وشيرا. Sewa b'xieraq tas-sew mulej, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. قديس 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 مولاي مولاي الله الله tal-eżerċiti ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej irsem il-mulej osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maghfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min u ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltal għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Għamel din tqarbina bil-ġisja u bid-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħniena tiegħek. Tkun il-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Kif tafu nfakkarkom ejjew nitolbu ħafna matul dil-ġimgħa għal vokazzjonijiet. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Inħeġġukom sabiex nitolbu għall-Knisja b'mod speċjali dik Maltija, hekk kif mis-Sibt li ġej se jkollna 3 saċerdoti ġodda. Nitolbu lil mulej sabiex isejjaħ ħafna żgħażagħ għal ħajja saċerdotali u reliġjuża u biex jipprovdi saċerdoti qaddisa u ġenerużi li l-Knisja tiegħu tal-lum tant għandna bżonn. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni. Ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi 4 minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna,
Għalik isma t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet u nofru wkoll dan ir-rużarju dejjem skont l-intenzjoni għal vokazzjonijiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrina d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħanna, o Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sin Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema, akkompanjata mill-anġli
بالروح والجسم. مسيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك، تيجي سلطنتك، يكون تتنت كيف في السماء اجدا في الارض. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم، اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر منو علينا، لا تدخلنيش في التجريب بس دخلسنا من الدنيا. سلام عليك ماريا بجراتيا مملية الملائميك، امبيركا انت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Amen. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Amen. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna, o Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla bejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axar misteru tal-Gloria, meta sitna Marija kienet inkurunata mis Santissima Trinità u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jekku li titejnt kif fis-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafirna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija Slim alik tal-mewtana. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fi s-sija tal-mewtana. Slim alik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Flimkien, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għaffirna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom mulej, il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu Santu Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Qazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob Om għalina. li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdijena. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda.
اطلب علينا بيب تالسما اطلب علينا كوبة تفلودو اطلب علينا صخة المردة اطلب علينا كان تالمدنبين اطلب علينا فرج تالميجرانتي اطلب علينا فرج تالمنكتين اطلب علينا عينونة تالإنسارة اطلب علينا سلطانة تالأنجلي اطلب علينا سلطانة الباترياركي اطلب علينا سلطانة البروفيتي اطلب علينا سلطانة الأبوستلي اطلب علينا سلطانة المارتري اطلب علينا سلطانة الكونفسوري اطلب علينا سلطانة الفيرجن اطلب علينا سلطانة القديسين كلها اطلب علينا سلطانة منسلة من عير الأول اختيار اطلب علينا سلطانة متلة في السماء اطلب علينا سلطانة روزاريو مقدس اطلب علينا سلطانة الفاميليا اطلب علينا سلطانة الباشي اطلب علينا حرف تلا لتنخد نبيت الدنيا احفرنا نطلبوك مولاي حرف تلا لتنخد نبيت الدنيا اسمعنا نطلبوك حرف مولاي تلا لتنخد نبيت الدنيا هنا علينا اطلب علينا قديسهم الله باش يكون يصحوا لنا داك لوادنا كريستو قاتلينا قدياتيك مولاي الله نطلبوك لنجودوا دايم الصحة في الروح في الجسم وبالانترشسيون تالمقدسة وغلوريوزا ماريا دايم فيرجني نكونوا محروسين متضيق تايسا ونجودوا لنا تدايم بكريستو سيدنا. امين. طالبة لسان ميكيل أركانجلو سان ميكيل أركانجلو ادخل علينا في التقبيدة كن انت العينونة تانا كونترا الحزن والتنصيص تالديمونيو يرزنوا هلا نطلبوك بالخرقة انت الأقوى فوسط القطية السما ادفى بالقوة تلا في الإيخ الانفرن الشيطان والسبيرت غزينة الأخرى ليتجرأوا في الدنيا عالتلفين الأرواح. امين. سالبا سان جوزيب سلم عليك حريس الفداي وعروس فيرجني الفيرجني ماريا ليلة كلف دالك اللي ابنه فيك ماريا ايدت الفدوتشيا تخا ميك جسود تروم بحال راجل ادولت. قدس جوزيبي كن مسير علينا وكل ومشينا في الطريق الخية أقلالنا الجراتسيا الحنينة والكراج وحرسنا من كل دني. آمين. سان جوزيب اطلب علينا. سان باستيان مارتري اطلب علينا. سان توروكو اطلب علينا. سان باول مسيرنا اطلب علينا. سان بوبليو اطلب علينا. سان جورج بريكا اطلب علينا. بياتو ناتسيو فالزون اطلب علينا. بياتا ديوداتا بيزاني اطلب علينا. انتم قديسين بروتتوري تانا. اطلبوا لله علينا. نطالبوا يكون امبيرك الله امبيرك لسم مقدس تيو امبيرك جسو كريستو فيرو الله وفيرو بنيدم امبيرك لسم تا جسو امبيرك القلب مقدسة تيو امبيرك الدم عزيز تيو امبيرك جسو في السانتيسمو ساكرامنت تالارتال امبيرك السبيرتو سانتو باراكليتو امبيرك الكبيرهم تالا ماريا سانتيسيما امبيرك المقدسة وماكولاتا كونشيتسيوني تخا امبيرك التلو غلوريوس تخا في السما امبيرك لسم تا ماريا فيرجني وام امبيرك سان جوزيب عروس كاستيسيمو تخا
Imbirak Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.